L-investiment fil-qasam tal-kura alternattiva f'pajjiżna għaddej ġmielu, hekk kif ġie ffirmat it-tiġdid ta' Public Social Partnership mal-Fondazzjoni San Giuseppe, ir-residenza li tħaddan fiha tfal li għal xi raġuni jew oħra ma setgħux jibqgħu jgħixu mal-familja bijoloġika tagħhom. B'dan l-investiment, il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal qed jalloka 2.5 miljun euro fil-provvista ta' servizzi matul it-3 snin li ġejjin biex jiżgura li kull tifel u tifla f'pajjiżna jkompli jgħix f'ambjent sikur u mimli mħabba. Aktar minn hekk, dan is-sostenni jfisser żieda ta' kważi 600,000 euro fuq il-ftehim ta' qablu li skada f'Diċembru li għadda. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon stqarr li dan d-disa' ftehim simili u daqt jiżdiedu 2 ġodda aktar tard din is-sena. B'kollox hemm 37 ftehim ma' 25 għaqda li jaħdmu f'diversi setturi soċjali b'investiment ta' kważi 15.4 miljun euro din is-sena. Huwa xieraq li nirrikonoxxu l-ħidma kbira illi jagħmlu organizzazzjonijiet NGOs tal-Knisja u mhumiex fil-qasam tat-tfal. Dar San Giuseppe hija dar li tagħti tant wens, tant spazju u tant opportunità lil tfal biex jilħqu l-potenzjal kollu tagħhom minkejja d-diffikultajiet li jista' jkollhom. Id-direttur ta' Dar San Giuseppe, Father Louis Mallija, esprima l-gratitudni tiegħu għal dan il-ftehim u l-appoġġ kontinwu mill-Gvern. Flimkien nistgħu nagħmlu biċċa xogħol kbira għax dawn it-tfal għandhom iċ-ċansis kollha li jħarsu l-qudiem lejn il-futur, l-opportunitajiet kollha li jistgħu jkollhom qed intuhulhom, post sabiħ u għandhom is-sigurtà u dak kollu li jeħtieġu għall-imħabba u għall-għejxin. Jiġifieri aħna nixtiequ li kull persuna u dawk li jiġu hawnhekk imsiker f'xi sitwazzjoni intuhom il-futur, intuhom l-opportunità, intuhom ħajja tajba.